L-imħallef Charmaine Gallia u l-maġistrati Franca Giordemajna, Patrick Valentino u Claudio Zammit ħaddu l-ġurament tal-ħatra f'dawn il-karigi l-ġodda tagħhom. Wara li ħaddu l-ġurament tal-ħatra u wkoll tal-lealtà lejn il-Kostituzzjoni, il-maġistrat Claudio Zammit qal li qed jaċċetta din il-kariga b'responsabbiltà fejn qed jaraf li flimkien mal-ġudikanti l-oħra għandu jħares l-indipendenza, l-imparzjalità u s-saltna tad-dritt, qal li se jaħdem b'umiltà u rispett lejn il-ġustizzja. Il-Maġistrat Patrick Valentino għalli wieħed jobbliga ruħu li kull deċiżjoni li jieħu tkun skont il-liġi, il-Kostituzzjoni, il-kuxjenza waqt li dejjem iqis l-umanità ta' dak li jkollu qudiemu. Għalli skuża ruħu mal-klijenti tiegħu li minħabba l-kariga li ħadd ta' maġistrat kellu jitlaq il-każ tagħhom. Il-Maġistrat Franca Giordemajna qalet li twiet li tibqa' tagħmel xogħla b'integrità u responsabbiltà biex blajnuna tagħha issir ġustizzja. L-imħallef Charmaine Gallia qalet li din kariga prestiġjuża imma wkoll b'ħafna responsabbiltà. Irringrazzjat kemm lill-familja tagħha imma wkoll lill-membri tal-istaff tagħha li qalet kemm ilha maġistrat kienu parti mis-suċċess tagħha. Il-President Miriam Spiteri da Bonno sostniet li issa dawn il-maġistrati u l-imħallef huma għaddejja tal-poplu, talbithom jixtarru sew il-ġurament tal-ħatra u qalet li jekk jimxu fuqu qatt m'għandhom jiżgarraw. Dwar il-ġurament tal-lealtà lejn il-Kostituzzjoni, il-President qalet fejn jitlu d-demokrazija u s-saltna ta' dritt issa huma bħala ġudikanti għandhom biċċa mill-istat fuq spallejhom. Il-President qalet li dawn huma karigi li għalkemm huma prestiġjużi fihom il-piżijiet kbar tagħhom.